Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna jisma' t-talb tagħna, eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni Misteri tal-Glorja, meta żinna Ġesu Kristu tal-sema. Mistiera inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi żannadek, kollha tiżen kif is-semejta fl-ard. Ħobsna ta' kuljum tina l-luna frinna dubina bħalma nafru l-minuħa tiegħin daħħalnik tiġi sessna mkuddani. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazza minn Malejmija, ħembret fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftej Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlokalina timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazza minn Malejmija, imbierak fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftej Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlokalina timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazza minn Malejmija, imbierak fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftej Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlokalina timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazza minn Malejmija, imbierak fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftej Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Tlokalina timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazza minn Malejmija, imbierak
imbirken fost in-nisa mbriega l-frutta ġiftejk Ġesu. Għadisa Marija u malat la palin timbin, issa ufsija tal-mewt tal-Amen. Sejma għalik Marija b'grazzi mimli għal-Malajmija, imbirken fost in-nisa mbriega l-frutta ġiftejk Ġesu. Għadisa Marija u malat la palin timbin, issa ufsija tal-mewt tal-Amen. Sejma għalik Marija b'grazzi mimli għal-Malajmija, imbirken fost in-nisa mbriega l-frutta ġiftejk Ġesu. Għadisa Marija u malat la palin timbin, issa ufsija tal-mewt tal-Amen. Sejma għalik Marija b'grazzi mimli għal-Malajmija, imbirken fost in-nisa mbriega l-frutta ġiftejk Ġesu. Għadisa Marija u malat la palin timbin, issa ufsija tal-mewt tal-Amen. Sejma għalik Marija b'grazzi mimli għal-Malajmija, imbirken fost in-nisa mbriega l-frutta ġiftejk Ġesu. Għadisa Marija u malat la palin timbin, issa ufsija tal-mewt tal-Amen. Sejma għalik Marija b'grazzi mimli għal-Malajmija, imbirken fost in-nisa mbriega l-frutta ġiftejk Ġesu. Għadisa Marija u malat la palin timbin, issa ufsija tal-mewt tal-Amen. Glorja al-Misteri l-Spiritu Santo. Kif bidu sawdej għaddejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Oriententi, omna l-ism ta' tattana Ġesu twetalina, xkun li bħalna, o Ġesu tiegħek għafrinna d-dubita, isna minnar tal-infern, u l-ġena l-erb kolla speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Misterina li inti nisbewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li ċerċin fissemek da fl-art. Obsna da kull-jum matina l-lum, aħfrinna d-nubizna bħalma naħfru l-minu għatijali, la daħalniex fit-tixrib, isteħlista mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirka inti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija, il-mulejnijek, imbirkinti fost il-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin, issa ufissija tal-mewt tal-Amen. Glorja al-Misteri
lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bis-sawdejja jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, orina l-intijom, dik is-swadab tagħna. Ġesu twiletalina li tkun irbħana. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infer, mexxina l-bokkola u għajn dawk li għandhom bżonn tal-ħbina tiegħek. Ir-raba misteru, meta Sidna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna illi inti fis-smawiet, jitqażda tismek tiġi sajdnatek ikolli tutint kif fis-sema jekta fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, għal-ma nafru l-minu ħatjalina, la daħallix fi tiġrik, iżda mid-deni amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Slima lik Marija, min grazzi mija mulej miegħek, ibirka int fost nisa, birek il-fad ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mtimbis, sofsija tal-mewt tal-amen. Glorja l-Missir lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu twedarina u trid ikun liben bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħurġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Fil-foqra ta' żmienna, ixfilna wixtiju, ma' Misteru minn tal-Glorja, meta Sidna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-Anġli. Missierna li inti fis-smawiet li tqaddes ismek, tiġi sadnatek ikolli ġisint kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum affrinna d-dubietna bħalma nafru li l-minuħati għalina ma daħniex fi tiġrik, iżda ħiżna mid-deni amen.
Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazja mimlija, l-mulej miegħek, imbrika inti fost in-nisa, u imbrek il-frata ġifri Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mid-Dembin, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Misteri, l-Eternu, l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Lintijom, għalek isma tal-tana Ġesu tal-Glorja li tkun il-ħana. Oġġa tiegħek fil-dobbietna resta min-nar tal-infer. U l-ġenera kollha dawk li għandhom bżonn tal-għina tiegħek. Ejja mela avukata tagħna dawwallejna dawwallejti jekk tarnina. Urina wara dan il-firmament li Ġesu frott il-birek tal-ġuftija. Aħalina qobbija aħelwa Verġi Marija, lokalina Addisa Malla biex ikun jistabilna dak li wedna Kristu. Skont il-ferma tal-Papa. Sirna li inti bismawiti tqaddis ismek il-żalmati ikun li tiżin Kristana l-għaflar. Obsna ta' kuljum għatina l-lum, għaffrinna d-dobietna, għalma naħfru l-minu ħati għalina u l-taħħannex li tiġri, iżda l-isna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazza l-mija l-mulejni jek imblek inti fost nisam berga l-fatta li ftijek Ġesu. Addisa Marija Malla Tlaparina mit-Dembin, issa ufissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Misteri li bennu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej Misteri ta' dejjem. Id-dar ta' dejjem jiddililhom. Siru l-paċi. Amen. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu il-qattal tagħna. Missir etern Alla, ħedna lina, ibben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Qaddis Alla, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħedna lina, Mqazza Marija itlob għalina, Imqazza Malla, Imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja Talla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa,
Om xebba, om bla teba, om li tistoq li mħabba, om tal-aġeb, om tal-parili tajjeb, om ta' meħalaqna, om ta' min salvana, xebba kollok aqal, xebba li tistoq kull qima, xebba li tistoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħniena, xebba dejjem marbuta malla, mera ta' qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-mitinbin, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minaj l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħid bit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħid bit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħid bit tad-dinja ħenna lina, tlapalina, għadisa u ħana biex tkun jistaqna dak li wedna Kristu. Nitolbu, o Alla int li rrid ma' tħabbira tal-anġlu li bentijek isib bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqadsa Marija, għatina nitolbuk lilna li nisqarruha Omm Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħna bl-istess Kristu Sidna Amen. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen.